F'April l-indiċi ta' sentiment ekonomiku fost il-Maltin kien 4% aktar mill-medja storika u 12% aqwa mill-livell ta' April tal-2019 qabel il-pandemija. Dan ħareġ minn sħarriġ li jsir kull xahar mill-Kommissjoni Ewropea u li rrapportat dwaru il-Gazzetta Kulħadd. Fil-fatt hawn ġie notat kif l-indiċi ta' sentiment ekonomiku għal matul April laħħaq il-104. Din ix-xejra nħasset f'kull settur tal-ekonomija Maltija, fosthom anki fl-oqsma tas-servizzi u l-manifattura. Fl-istess ħareġ ħareġ ukoll kif il-Maltin u l-Awċin f'April kienu aktar pożittivi meta mqabbel mal-medja storika u s-sena li għaddiet. Fil-fatt hawn instab kif il-maġġoranza tal-familji jemmnu li l-ekonomija ta' pajjiżna ser tkun qed tesperjenza tkabbir. Maġġoranza notevoli ta' 9% tal-familji Maltin iħossu li jistgħu jitlu spejjeż kbar u saħansitra maġġoranza ta' 14% jemmnu li ser ifadlu aktar minkejja konsum akbar. Hawn jidher il-kontrast mas sentiment tal-familji fil-bqija tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn 42% tal-familji jgħidu li l-ekonomija tagħhom ser tkompli teħżien bil-maġġoranza tal-familji jemmnu li ma jistgħux jitlu għal konsum akbar. F'dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif fis-settur tal-manifattura il-maġġoranza ta' negozji Maltin, jiġifieri 37% jgħidu li ser tiżdied il-produzzjoni tagħhom fix-xhur li ġejjin bi 33% anki antiċipaw li ser ikollhom iżidu l-ħaddiema tagħhom. Is-settur tas-servizzi għalkemm għadu ma laħħaqx il-medja storika qiegħed fi triq tal-kupru, hawnhekk 23% tan-negozji jemmnu li l-attività tagħhom ser tiżdied. Il-qasam tal-kostruzzjoni wkoll igawdi minn sentiment pożittiv ferm dan hekk kif il-maġġoranza ta' 17% tan-negozji jgħidu li għandhom stennija għal ordnijiet kbar. Il-Gazzetta Kulħadd tħarsa wkoll lejn aktar indikaturi li qed juru xejra pożittiva għal ġejjieni tal-ekonomija Maltija. Fil-fatt il-Bank Ċentrali qal kif 40% tan-negozji Maltin qed jistennew titjib fl-attività tagħhom filwaqt li biss 2% jgħidu li din mistennija tonqos. Dan minkejja li l-gwerra fl-Ukrajna qed tħalli impatt fuq il-provisti madwar id-dinja bżieda fil-prezzijiet tal-materja prima fost oħrajn. Il-qatt pajjiżna wkoll jirrifletti dan is-sentiment hekk kif matul Marzu li għadda dan laħaq 3% l-inqas rata qatt tirreġistrata fl-istorja ta' pajjiżna. Il-Gazzetta Kulħadd irreferit ukoll għal statistika tal-Eurostat li juriet kif xarejn ilu l-bejħ mill-ħwienet kien aktar minn 15% aqwa mis-sena li għaddiet.